Fl-ewwel laqgħa mal-Kamra tan-Negozji żaru Medji, il-Prim-Ministru Robert Abela qal li l-Gvern irid jaħdem b'sinerġija man-negozji għax sostna li meta n-negozji jmurru tajjeb mod dirett u anke indirett, imurru tajjeb ukoll il-familji Maltin u Awċin. Il-Prim-Ministru qal li l-Gvern se jibqa' ta' għajnuna għan-negozji sabiex ikun dejjem faċilitati tkabbir ekonomiku u spjega kif in-negozji żgħar u medji huma mutur ekonomiku ewlieni ta' pajjiżna. Il-Prim-Ministru tkellem ukoll fuq id-deċiżjonijiet li ttieħdu f'dawn l-ewwel jiem b'rabta mal-governanza u stqar kif waqt sensiela tal-laqat mal-istituzzjonijiet Ewropej dawn innotaw il-bidliet sinifikanti li saru fl-aħħar jiem. Qal li tkabbir ekonomiku l-governanza t-tajba jridu jimxu qied fit u stieden lill-Kamra sabiex tkun parti minn dan il-proċess. Kienet laqgħa verament tajba llum nemmnu ħafna fl-SMEs f'pajjiżna fil-fatt il-tkabbir ekonomiku f'pajjiżna l-SMEs huma mutur ewlieni tiegħu. U kienet din il-laqgħa kordjali li kien hemm bejnietna fejn ġiet stabbilita l-importanza ta' relazzjoni b'saħħitha bejn governanza tajba u tkabbir ekonomiku nemmen illi il-Chamber of SMEs se jkun strategic partner mal-gvern fit-tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna fit-tisħiħ tal-governanza u fit-tisħiħ ta' dak kollu li jagħmel pajjiżna pajjiż aħjar illi tgħix fih. Sostna l-gvern kien se jkompli jieħu d-deċiżjoni tibsin kemm huma jibsin fl-interess tas-self-employed, negozji żgħar l-ekonomija u fuq kollox ir-reputazzjoni ta' pajjiżna. Tenna wkoll l-istrateġija tal-gvern li jkun pro-market li minn barra li tixbor fija l-mentalità pro-business tinkludu wkoll il-konsumatur. Il-Prim-Ministru sostna li se jibqa' qrib tal-Kamra u li mhux se jistenna l-Kamra tiġi għandu iżda se jkun hu li jmur għandha. Minnaħa tiegħu l-President tal-Kamra Paula Bela irrefera l-istħarriġ li għamlet il-Kamra u qal kif din qed tħares lejn din is-sena b'mod pożittiv ħafna. Is-sura Bela semma wkoll kif fl-2020 hemm aktar minn 25% tan-negozji li qed jgħidu l-huma se jkabbru n-negozju tagħhom. Barra mill-istħarriġ is-sura Bela semma kif il-Kamra tqis in-nuqqas ta' riżorsi, il-governanza u sistemi burokratiċi u l-banek bħala sfidi li affaċċjaw in-negozji. Il-Prim-Ministru kien akkumpanjat mill-Ministru għall-Ekonomija Silvio Schembri. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.